Grupp ta' 44 immigranti irregolari li jgħidu li huma mis-Somalja ġew salvati mill-Forzi Armati kmieni it-tlieta filgħodu. Dawn imbagħad iddaħħlu fil-bażi marittima tal-Forzi Armati f'Xatt Titiben fejn minn hemm imbagħad jingħataw f'idejn il-Pulizija għal aktar identifikazzjoni. Il-Forzi Armati salvaw lill-immigranti ma' 70 mil nautiku fin-nofsinhar ta' Malta. Il-Logotenent Kolonel Andrew Mallija spjega lil One News li ż-żona li ġew intraċċati fiha l-immigranti hija responsabbli minnha il-Libjani u ma nstabu fuq dingi ta' 7 metri. Fiż-żona ntbagħat l-ajruplan King Air tal-Forzi Armati u dan baqa' jsegwi id-dingi sa ma d-dingi daħal fl-ibħra territorjali Maltin u waqaf. Il-patrol boat P61 taħt il-kmand tal-kaptan Russell Karwana illi kienet fur-ronda marret fuq il-post u ġabret lill-immigranti 31 raġel, 10 nisa u 3 titfal. Il-Logotenent Kolonel Andrew Mallija spjega li t-talba l-għajnuna saret permezz ta' telefon satellitarju lejn l-Italja. L-awtoritajiet Italjani jinformaw lil dawk Maltin. L-awtoritajiet Libjani li ġimgħa ilu l-Prim Ministru Laurence Gonzi iltaqa' magħhom qalu li qed jagħmlu minn kollox sabiex ma jaħarbux immigranti mill-pajjiż. Dan kien l-ewwel żbark ta' immigranti sa mill-waqa' tar-reġim ta' Gaddafi.